Il-Kunsil Lokali ta' ħallija qiegħed pressjoni fuq l-awtoritajiet sabiex applikazzjoni biex jinħareġ permess għal ħażna tal gas u dim l-iskola primarja f'ħallija titwaqqaf minnu fieħ. F'din l-iskola jattendu tfal ta' bejn it-tlieta u l sena sena din jgħixu ħallija hal-Balzan u l-iklin. Dan fil-waqt li biżwit l-iskola hemm il ground tal-futbol fejn isir it-taħriġ u l-logħba tfal tan-nursery ta' ħallija u hal-Balzan. Iż-żona għal din il-ħażna tal-LNG hija fil-post li qabel kien bħala residenza l-istudenti barra li jattendu l-Università ta' Malta, post li issa madux intuza. Net news tkellem ma' s-sindku tal-Konsil Lokali ta' ħallija Ent Nidalli, il-li jinsista li fl-opinjoni tal-Konsil din facilitza' mandiċi s-sir fil-post indikat, għas-sempliċi raġuni l -l tal tal blabzon, ta il l-impjant tal-ħazna tal-kas jista johroq periklu bla' u nuqqas ta' serħan il-moħ. Għal-daqstant it fil-ħodu saru diversi diskussjonijiet bejn s-sindku tal-Lokal Ent Nidalli, fl-imkien l tal pianar ma' regolatur tas settur tal-enerġija, u anke l Malta. Dan sabiex l-applikazzjoni għal-permess għal-ħazna tal-gas titwaqaf. Il-Konsil Lokali jgħet jinsisti l-proċess għandu jirġa jibda meġdijt sabiex u kunem lokal diskussjonijiet u kemm il-residenti tal-lokal kif ukoll il-ġenituri l allima u l-staff ikonom il-ċans li jres u l-elmenti u l-ħsibijiet taħħom dwar din il-facilita. Palissa l-Konsil Lokali taħallija dej bid-diskussjonijiet mal-konsulenti kemm tal-Konsil kif ukoll il-konsulenti tal-applikant sabiex l tejjim dwar din il-kwistjoni.